Fil-lista ta' kandidati li preżenta l-Partit Nazzjonalista l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali tal-10 ta' Marzu hemm in-neputi ta' Lorenz Gonzi, Alexis Kallus. L-ex viċi sindku ta' Ħalsafi li ħaddan twemmin tal-lemin estrem fl-2005 kellu jirreżenja wara li ddeskriva dit mhux governattivi li jaħdmu fost l-immigranti bħala mafja. Alexis Kallus kien ta' wkoll permessa biex jintużaw uffiċini tal-Kunsill Lokali ta' Ħalsafi alla organizzata mill-mexxej tal-Partit Lemin Estrem Norman Lowell. L-attitudni estrema tal-Alexis Kallus ħarġet b'mod evidenti wkoll meta esprima qbil ma' deċiżjoni ta' 50 sena ilu li nies bitwemmin laburista jindifnu fil-miżbla. Mistoqsi dwar il-kandidatura mill-ġdid Alexis Kallus mal-Partit Nazzjonalista, id-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo li hu responsabbli mill-Uffiċċju tal-Kunsilli Lokali tal-Partit Nazzjonalista irrifjuta li jwieġeb. One News By jistenna li Edwin Vassallo għal-komment, iżda mill-ġdid irrifjuta li jikkummenta. M'għandekx idejt fuq kandidatura tal-Alexis Kallus? M'għandekx xejn idejt fuq Alexis Kallus? Mhux issa, għasna fuq xi qed tistaqsini. Mhux issa. X'in il-problema? Dak biex kummenti malajta. Ciao, ciao. Ciao. Nistennik tispiċċa. Le, x'tistenni. Kompli. Din ma kienx l-unika okkażjoni fl-aħħar jiem fejn Edwin Vassallo bilan li jaħrab mill-mistoqsijiet tal-ġurnalisti dwar il-qasam tal-Kunsilli Lokali ġab skuża u f'kull okkażjoni qal lill-ġurnalisti biex ikellmu aktar tard. Mhux għalissa, ħaniċċekkja. All right? Nista' nerġa' nċempillek, jiġifieri trid tiċċekkja u nerġa'. Mhux għalissa.